Għall-4 snin li ġejjin, Visit Malta se tappoġġja l-isforzi ta' Caroline Springs George Cross, klabb tal-futbol ibbażat f'Melbourne. Il-klabb li twaqqaf fl-1947 minn 3 immigranti Maltin riċentement ġie promoss għand National Premier League, kif spjega Adam Farrugia Borg. Ser nerġgħu nibdew nilagħbu fl-ewwel diviżjoni li jgħidu l-National Premier League ġewwa Victoria u ilna 16-il sena ġifieri li konna hemmhekk. U dik ovvjament tiftaħ bibien għal kompetizzjonijiet oħra bħal National Australia Championship. Żied jispjega li l-klabb minn dejjem serva bħala ċentru kulturali u sportiv għad-diaspora Maltija fl-Awstralja. Ovvjament il-klabb kien imbeda minn emigranti Maltin fl-1947 u semmew verament George Cross għax riedu jfakru il-memorja tal-Maltin li sofrew fit-tieni gwerra dinjija. Sal-lum ovvjament dik il-kultura Maltija għadna nozzuha ġifieri tara l-isem għadu George Cross fil-fatt il-kuluri tal-kit ħomor u bojot u tmur il-klabb tara l-bnadar Maltin u l-banda Maltija tiġi ddoqq qabel il-lob. Jiġifieri dik il-kultura Maltija għadha qawwija u għadha hemmhekk. Permezz ta' dan il-ftehim il-marka ta' Visit Malta se tidher fuq il-flokkijiet tat-tim bħala issieħeb ewlieni. Fl-istess waqt, Visit Malta se tippromuovi l-Gżejjer Maltin permezz tal-pjattaformi diġitali tal-klabb, ewlenin fosthom il-mezzi soċjali.